Il-Prim Ministru Robert Abela nawgura t-tieni fażi tal-proġett mas-sieġġ tal-Park Nazzjonali ta' Taqali li se jservi bħala l-akbar pulmun aħdar li qatra pajjiżna. Fid-diskors li għamel il-Prim Ministru semma kif gvern laburista tul is-snin ma waqafx jinvesti sabiex titjieb il-kwalità tal-ħajja tal-familji Maltin Wawċin u qal kif dan il-proġett huwa xhieda kbira ta' dan. Il-politika tagħna trid tkun iċċentrata madwar il-bżonn li kulħadd f'pajjiżna iħossu il qed jgħix aħjar. M'hemmx dubju li dak li qed ninawguraw dalgħodu jikkontribwixxi bil-kbir għal dan il-għan. Għaliex il-kwalità tal-ħajja ddur ma' diversi fatturi, semmi l-edukazzjoni, ix-xogħol, is-servizz tas-saħħa. Iżda ċentrali wkoll imbagħad hemm il-ħin ta' rilassament. U hawn se nagħtu wieħed mill-isbaħ postijiet fejn wieħed jista' jirrilassa u fejn il-familji tagħna jistgħu jistrieħu. Il-Prim Ministru semma kif fi żmien li ġej irid jara aktar żoni miftuħa fl-irħula u l-bliet ta' pajjiżna u semma l-viżjoni ta' dan il-Gvern għas-settur ambjentali b'referenza għal xogħlijiet oħra li għaddejjin f'dawn l-inħawi fosthom fil-Crafts Village li wasal għall-aħħar fażijiet tiegħu għas-Central Link Buqana u l-Għexxieren. Il-Prim Ministru sostna li dawn huma xhieda ta' kif dan il-pajjiż irridu se nkomplu nilħqu livelli ġodda. Fiċ-ċerimonja ġie spjegat kif it-tieni fażi tal-proġett li saret b'investiment ta' 15 miljun euro rad xogħlijiet estensivi, fosthom intervent sabiex isir 14,000 metru kwadru ta' pavimentar ġdid. Ix-xogħlijiet kienu jinkludu wkoll ir-restawr fil-ġebla tal-Arkata, it-tħawwi ta' għexxieren ta' siġar, servizzi ġodda ta' tisqija, dawl ġdid, spazji f'faċilitajiet sanitarji, żoni ġodda fejn il-familji jkunu jistgħu jagħmlu l-picnics, ir-restawr tal-anfiteatru 850 siġġu ġdid tal-udjenza, spazji għall-artisti u esibizzjoni u anke pjazza mill-isbaħ li se tkun tista' tintuża għal attivitajiet kulturali. Il-Ministru għal proġetti kapitali jimborġ għal kif meta jitlesta dan il-proġett, il-Maltin u l-Wawċin se jkollhom 450,000 metru kwadru ta' spazji ħodor u rikreattivi. Għażilna li ninvestu wara li nippjanaw permezz ta' master plan iż-żona ta' Taqali kollha. Jekk wieħed jieħu l-ispazju illi n-nies kellhom aċċess għalih qabel bdew dawn ix-xogħlijiet kien daqs 30 ground tal-futbol. Meta jitlestew il-5 fażijiet, in-nies ser ikollhom daqs 60 ground tal-futbol. F'kummenti ma' One News il-koordinatur tal-proġett Jason Mikallef spjega kif din il-fażi ħadet sena biex issir. Post fil-fema tiegħi apparti li ġie riabilitat minn kif kien 21 sena ilu post illi jagħti sinjal qawwi ta' kif qed naraw illi jkun Taqali. Taqali ser ikun b'5 żoni differenti fejn hawnhekk tista' tiġi tagħmel weekend break letteralment. Għaliex se jkun qiegħed japplika ħafna għal gosti tal-familji Malti Wawċin kollha b'mod ġenerali.